Il-ħolma ta' Bjorn Formosa saret realtà wara li l-4 filgħaxija il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura dar Bjorn f'Ħal-Qormi. Id-dar b'investiment ta' 4 miljun euro se tkun tista' tilqa' fiha 13-il persuna bil-kundizzjoni bħall-ALS u l-multiple sclerosis. Id-dar fiha 11-il kamra tas-sodda kollha magħmra b'tamir teknoloġiku li jgħin fl-indipendenza tal-pazjenti. Fl-inawgurazzjoni Bjorn qal li kollox beda aktar minn sentejn ilu wara li qalulu li beda jbati bil-marda kifra tal-ALS. Qal li b'dak li għadda minnu tul dawn l-aħħar snin ara fi warrab il-gwadan personali u jibda jaħdem għal persuni li qed ibatu b'dawn il-kundizzjonijiet. Huwa qal li d-dar ma kienx tkun possibbli li kieku mhux għall-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi kollu. Emozzjonat Bjorn appella biex il-mewt tiegħu ma tkunx it-tmiem u taħar lil poplu li taħ il-possibilità illi jista' joħlom. Ġurnata inkredibbli l-qasirt nemmen li saret realtà dil-ħaġa li x'sitt ilu. Konna għadna noħolmu b'dan il-proġett llum qegħdin hawn biex niftuħ lesti biex nilqgħu l-ewwel pazjenti. Ġifri żgur huwa mument indimentikabli miħan insaqat l-emozzjoni hija waħda kbira ħafna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-ftuħ ta' dar Bjorn hija ċelebrazzjoni ta' ħajja e kif Bjorn għandu jkun ta' eżempju għal kulħadd e kif għażel li jintrefa minn flok intreħa quddiem din il-kundizzjoni. Huwa konferma li l-Gvern jinsab kommess illi jagħti ma' 930,000 euro maħsuba biex jgħinu fis-servizzi illi jingħataw minn din id-dar. Iċ-ċelebrazzjoni tal-ftuħ tad-dar kienet imżewqa b'daq minn bosta artisti lokali, fosthom Tribali, Christabel Brook, Ozzolino u William Manjon.